X'grazzja kbira il-Mulej qed jerġa' jagħtina żmien liturġiku ġdid, iż-żmien tal-Avvent biex ngħixuh minn qalbna u nħejju ruħna b'mod partikulari għal festa kbira tal-Miliet imqaddes. Insellmilkom u nistedinkom għal 210 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Intom tafu daqsi illi żmien liturġiku tal-Avvent huwa żmien li jfakkarna f'żewġ żjajjar ta' Ġesu. Iż-żjara tal-Miliet li forsi l-aktar intuha importanza għal diversi raġunijiet meta tinbidel l-istorja tal-bniedem meta Alla isir bniedem bħalna f'kollox barra d-dnub fit-twelid ta' Ġesu. Imma intom tafu daqsi wkoll illi hemm żjara oħra li fiha niftakru fiha fiż-żmien tal-Avvent. Hija l-aħħar żjara ta' Ġesu. Aħna nemmnu bħalma nistqarru fil-kredu kull nhar ta' Ħadd li għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U allura l-ewwel parti tal-Avvent bħalma nafu huwa dedikat din it-tfakkira tat-tieni miġja ta' Ġesu. Verament għad jerġa' jiġi. Biex tinħoloq dinja ġdida, dinja ta' ferħ u għena u mħabba għal dawk li jkunu mxew wara l-Mulej Ġesu, dinja ta' kundanna għal dawk li jkunu la għarfu l-imħabba tal-Alla u lanqas l-imħabba tal-proxmu. Propju għalhekk il-Vanġelu ta' dan l-ewwel ħadd tal-Avvent ifakkarna f'din it-tieni miġja. U Ġesu jfakkarna li t-tieni miġja tiegħu għandha tkun miġja li mhux timla l-bniedem bil-biża', imma l-bniedem li jistenna l-Mulej ġej hija stennija u miġja ta' ferħ. Meta jseħħ dan kollu, sejrin nisimgħu lil Ġesu jgħid qumu u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Din hija t-tama nisranija, din hija t-tama tagħna, din hija t-tama illi għal sena sħiħa matul il-ġublew imqaddes lil Papa Franġisku se jniedi fl-24 ta' Diċembru li ġej, ekku din hija propju il-ġrajja, din hija s-sena tat-tama, dan huwa l-ġublew tat-tama li fih sejrin niftakru fih għal sena sħiħa. Il-Mulej Ġesu fil-Vanġelu jfakkarna għalhekk biex insejsu din it-tama, biex nibnu fis-sod din it-tama. U dan nagħmluh billi nisru u nitolbu. Aħna u nistennewh jiġi fil-glorja. Jalla l-bidu tal-Avvent iseddaq fina din it-tama nisranija. Għandu jerġa' jiġi. Ejja Mulej Ġesu. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.